Waqt laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea fil-Lussemburgu ġew diskussi l-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapport intitolat Il-Koeżjoni fl-Ewropa sal-2050. Preżenti f'isem Malta kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-fondi Ewropej, Chris Bonnet. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet saħaq kif il-politika ta' koeżjoni tista' tkun aktar relevanti għal ħajjet iċ-ċittadini Ewropej. Aħna bħala pajjiż kommessi u rġajna konfermajna li nibqgħu għaddejjin fi triq tas-suċċess illi kellna fl-użu tal-fondi Ewropej biex pajjiżna flimkien mal-Ewropa bħala blokk ta' pajjiż wieħed ikompli jikber u jkompli jissaħħaħ. Il-Kunsill tal-Ministri iddiskuta s-sitwazzjoni fl-Ukrajna, partikolarment l-influss ta' refuġjati li qed jaħarbu minn din il-gwerra. Chris Bonnet appella biex is-solidarjetà ma ssirx biss bil-kliem imma wkoll b'azzjonijiet konkreti.